Adrian Delija reġarħiela jbeżza bil-babaw u jgħid li m'hawnx direzzjoni għall-ekonomija. F'intervista oħra fuq l-istazzjon tiegħu il-ħadd filgħodu, Delija kompla fejn ħalla s-sibt meta qal li pajjiżna se jgħaddi mid-diffikultajiet. Ħarsa li għandu lejn l-ekonomija d-direzzjoni ta' xejn. Kompla wkoll bl-attakki kontra l-gvern u akkużah b'nuqqas ta' trasparenza. Il-gvern mhux qed ikun trasparenti, mhux qed jgħid il-verità. Da minkejja li fl-aħħar ġimgħat il-gvern nieda diversi skemi kemm għan negozji milquta mir restrizzjonijiet li ddaħlu kif ukoll għal dawk li kienu qed jaħdmu waqfilhom xogħolhom f'investiment ta' 93 miljun euro. Dawn l-iskemi li tfaħru ferm minn aġenziji internazzjonali ta' kreditu kienu rikonoxxuti wkoll bħala l-ikbar injezzjoni fl-ekonomija fost il-pajjiżi kollha tad-dinja. Iżda b'mod surreali Delija qal li l-gvern mhux qed jgħid kif salva l-impjiegi. Il-gvern li għaj diskors bħal salvajna 100,000 impjieg. U salvom dal-100,000 impjieg u mhux qed jgħid kif. B'ton negattiv u distruttiv Delija qal ukoll li l-gvern ma jafx kif se jixpruna l-ekonomija. Skiet sissa pratikament tas-salut minnaħa tal-Ministru tal-Ekonomija, tal-Finanzi u mill-Prim Ministru nnifsu. Iżda l-ħadd filgħodu stess il-Prim Ministru ħabbar li 2-8 ta' Ġunju se jitressaq budget multimiljonarju li flok jieħu mingħand in-nies se jippremja lil dawk lesti li jinvestu. Intant Delija kompla jkun negattiv. Għandna problema. Again, nibda bi preokkupazzjoni. F'nofsija ta' intervista negattiva, Delija naqas milli jagħmel li kien referenza l konklużjoni ċari tal-inkjesta indipendenti dwar il-Prim Ministru u l-Armata. Inkjesta li segwit denunzja li jagħmel il-kellim tiegħu stess għall-Ġustizzja Jason Azzopardi li akkuża lil Prim Ministru, il-Brigadier u s-soldati biqtil volontarju ta' immigranti li ma akkuża ġor magħha pina ta' omor il-ħabs. Din l-inkjesta ċaħdet l-allegazzjonijiet ta' Azzopardi u li dawn l-istess allegazzjonijiet ma kinux imsejsa fuq provi. Allegazzjonijiet li Delija kien għamel tiegħu meta rrepetihom u ħareġ on u għal Jason Azzopardi li fetaħ il-kwerela. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.